12 ta' Awwissu Beatu Innoċenz 11 Papa għex bejn l-1611 u l-1689. Kien jismu Benedittu, twilet f'Como u kien ġej minn familja magħrufa Odaskarki. Wara l-istudja għand il-Ġiżwiti minn mindu kellu 15-il sena u kien imħarreġ fil-bank tal-familja tiegħu f'Ġenova. Iżda wara sar avukat u sar magħruf għall-onestà, kuraġġ u mħabba kbira lejn il-foqra. Wara li qabad il-karriera ekklesjastika, il-Papa Innoċenz 10 li kien iġibu ħafna minħabba l-kwalitajiet sbieħ fih għażlu kardinal meta kellu 33 sena minkejja li kien għadu mhux saċerdot. Ordna Assis u kien maħtur isqof ta' Novara meta kellu 49 sena. Kien elett Papa fis-sena 1676 meta kellu 65 sena. Qabel ma aċċetta li jkun Papa huwa talab lil kardinali jiftehmu li jtemmu r-riforma tal-Kunċilju ta' Trentu, jiddefendu l-libertà tal-Knisja fil-kontroversja li kien hemm fil-Knisja ta' Franza imsejħa il-Gallikanizmu u jipproteġu r-reliġjon Nisranija kontra t-Torok. Il-Papa Innoċenz 11 ikkundanna il-Kwetiżmu ta' Miguel de Molinos u ħeġġeġ għat-tqarbin spiss. Dan il-Papa ikkundanna 65 propożizzjoni laxki imxerda minn xi moralisti u ta' direttiva lill-ġeneral tal-Ġiswiti biex iqanqal lill-universitajiet tal-ordni biex jisostnu l-opinjonijiet l-aktar probabbli fit-teoloġija morali. Il-Papa Innoċenz 11 miet fit-12 ta' Awwissu tas-sena 1689 ta' 78 sena wara li kien ilu Papa 13-il sena. Papa Piju 12 iddikjarah beatu fis-sena 1956. Innoċenz 11 kien bniedem ta' drawwiet sempliċi u ta' natural ġeneruż, imma sod ħafna fil-ħidma tiegħu kontra l-ħażen u fejn jidħlu ambizzjonijiet jew stravaganzi ekklesjastiċi. Meta miet dan il-Papa, il-poplu, speċjalment il-foqra li fih sabu vera missier, iffolla lejn il-kadavru tiegħu biex jagħtih l-aħħar tislima u billi ħafna xtaqu jżommu xi biċċa mill-libsa tiegħu kellha tiżdied il-gwardja miegħu mejjed. Il-Papa Innoċenz 11 tassew li ħeġġeġ qatt-qarbin ta' spiss, anki ta' kuljum, imma basta mhux biex wieħed jagħmel bħal ħadd ieħor u basta wieħed joqgħod attent għat-tħejjija u l-qima lejn dan is-sagrament. U aħna llum kemm qatt nagħtuh importanza lil dan is-sagrament ta' tqarbin? Kemm qed niqdew bil-qrar qabel nitqarbnu? Kemm qed ninbidlu f'dak li qed nirċievu? Il-Papa Franġisku fl-udjenza li jagħmel dwar it-tqarbin nhar l-4 u 21 ta' Marzu tas-sena 2018 qal dan li ġej. Wassalna biex nitkellmu fuq it-tqarbin, jiġifieri biex aħna ninaqdu ma' Ġesu. Qed nirreferi għat-tqarbin sagramentali, mhux it-tqarbin spiritwali li int tista' tagħmlu mid-dar tiegħek billi tgħid Ġesu nixtieq nirċevik spiritwalment. Le. It-tqarbin sagramentali bil-ġisem u d-demm ta' Kristu niċċelebraw l-Ewkaristija biex nitrejqu bi Kristu li jagħtina lilu nnifsu kemm fil-kelma u kemm fis-sagrament tal-artal biex iwaħħadna miegħu. Dan jgħidu l-Mulej stess, min jikol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Ġwanni kapitlu 6 vers 56. Fil-fatt, il-ġest ta' Ġesu li tali d-disċipli tiegħu ġismu u demmu fl-aħħar ċena jissokta llum ukoll permezz
tal-Ministru tas-Saċerdot u tad-Diaknu, ministri ordinarji ta' tqassim tal-ħobs, tal-ħajja u tal-kalċi tas-salvazzjoni lill-aħwa. Fil-quddiesa, wara li jkun qasam il-ħobs ikkonsagrat, jiġifieri l-ġisem ta' Ġesu, is-saċerdot jurih lill-fidili u jistedinhom jieħdu sehem fl-ikla Ewkaristika. Nafuhom il-kelmiet li jidwu minn fuq l-artal imqaddes, dan huwa l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħeljin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imnebħa minn silta mill-Apokalissi, ħin ja dawk li kienu mistiedna għal-mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Apokalissi 19 vers 9 jgħid tieġ għax Ġesu huwa l-arus tal-Knisja. Din l-istedina qed issejħilna biex ngħixu l-għaqda intima tagħna ma' Kristu, għajn ta' ferħ u ta' qdussija. Hija stedina li tenni u fl-istess ħin twassalna għall-eżami tal-kuxjenza għad-dawl tal-fidi. Jekk minnaħa fil-fatt naraw id-distanza li hemm tifridna mill-qdussija ta' Kristu, minnaħa l-oħra nemnu li id-dem tiegħu hu mxerret tal-maħfra tad-nubiet. Il-kol kemm aħna ġejna maħfura u se niġu maħfura kull darba li nersqu lejn is-sagrament tal-penitenza. Ma ninsewx, Ġesu dejjem jaħfer, Ġesu ma jgħajja qatt jaħfer, aħna li ngħajjew nitolbu maħfra. Meta jaħseb sawa sew fuq il-valur salvifiku ta' dan id-dem, San Ambroċ jisklama: jien li dejjem nidneb irrid dejjem nagħmel użu mill-mediċina. B'din l-istess fidi aħna wkoll induru ħarsitna fuq il-ħaruf tal-Alla li jneħħi id-nubiet tad-dinja u nsejħulu: mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, immejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Dan ngħiduh f'kull quddiesa. Jekk aħna niċċaqalqu minn postna biex nersqu għat-qarbin, aħna nimxu lejn l-artal f'purċissjoni biex nitqarbnu, fir-realtà u Kristu li jiġi jiltaqa' magħna biex iwaħħadna miegħu. Hemm laqa ma' Ġesu. Li nitrejqu bl-Ewkaristija ifisser li ninbidlu f'dak li nirċievu. Dan jenna nifhmuh Sant Agustin meta jirrakkonta fuq id-dawl li rċieva meta sema lil Kristu jgħidlu: jien l-ikel tal-kbar, ikber u tibda tikol lili, mhux biex tibdel lili fik bħal ġisem l-ikel tal-ġisem, iżda biex jien int tinbidel fija. Kull darba li aħna nitqarbnu, insiru nixbħu aktar lil Ġesu, ninbidlu għażjed f'Ġesu. Kif il-ħobs u l-inbit jinbidlu fil-ġisem u d-dem tal-mulej, hekk dawk li jirċevuhom bil-fidi jinbidlu f'Ewkaristija ħajja. Lis-saċerdot li hu jqarbnek jgħidlek il-ġisem ta' Kristu, int wieġbu ammen, jiġifieri tara fil-grazzja u l-impenn li jitlob li issir ġisem ta' Kristu, għax meta inti tirċievi l-Ewkaristija inti ssir ġisem ta' Kristu. Kemm ħaġa sabiħa di, hi sabiħa ħafna. Waqt li għadna ma' Kristu u jneżżana mill-egoizmi tagħna, it-qarbin jiftħilna qalbna u jaqqadna ma' dawk kollha li huma ħaġa waħda miegħu. Dan hu l-aġeb kbir ta' tqarbin, insiru dak li nirċievu. Il-Knisja tixtieq tassew li anki l-fidili jirċievu l-ġisem ta' Kristu bosti ikkonsagrati fl-istess quddiesa u s-sinjal tal-mejda Ewkaristika joħroġ b'mod li żjed sħiħ jekk it-qarbin imqaddes isir biż-żewġ speċi. Imma jekk nafu li t-tagħlim Kattoliku jgħidilna li taħt speċi waħda nkunu diġà qed nirċievu lil Kristu sħiħ, allura skont il-prassi ekklesjali il-fidili normalment jersqu lejn l-Ewkaristija forma proċessjonali kif semmejna u jitqarbnu bil-wifqa b'devozzjoni inkella qarkub tiegħhom kif stabilit mill-Konferenza Episkopali u jirċievu dan is-sagrament fuq l-ilsien jew fejn hu permess fuq lid kif jippreferu. Wara it-tqarbin biex nożżu fil-qalb tagħna id-don li rċevejna jista' jgħinna s-skiet it-talb fis-skiet. Ikun ta' għajnuna kbira jekk intawlu xi ftit dan il-mument ta' skiet fejn noqogħdu nitkellmu ma' Ġesu fil-qalb tagħna, kif ukoll jekk inkantaw xi salm jew innu ta' tifħir li jenna noqogħdu mal-mulej.
Il-liturġija tal-Ewkaristija tagħlaq bit-talba wara tqarbin. Fiha, f'isem kulħadd, is-saċerdot idur lejn Alla biex irodlu ħaj li tagħna sehem miegħu fl-istess mejda u jitolbu li dak li rċevejna jibdel lil ħajjitna. L-Ewkaristija tagħtina s-saħħa biex nagħtu frott ta' opri tajba ħalli ngħixu ta' nsara. Fiha tifsira qawwija t-talba tal-lum li fiha nitolbu lil Mulej li l-misteri qaddisa li rċevejna ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu lill-qlub tagħna mill-ġibdiet ħżiena u jwettquna u jħarsuna dejjem. Ejjew nersqu lejn l-Ewkaristija, nirċievu lil Ġesu li jibdilna fih, isaħħaħna iżjed kemm hu twajjeb u kbir il-Mulej. U int, qed tħejji ruħek sew biex titqarben b'safa, b'devozzjoni u bi gratitudni? Talba. Mulej, inti tajtna fil-Beatu Papa Innoċenz 11 missier ħanin li jieħu ħsieb il-merħla b'impenn u ġenerożità qaddisa l-aktar lejn il-foqra u b'karattru sod ħafna fejn kienet tidħol il-ħidma tiegħu kontra l-ħażen. Għatina li b'talbu aħna naħarbu kull okkażjoni ta' ħażen u nissaħħu dejjem iżjed bl-ikel tas-sema fis-sagrament tal-Ewkaristija. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.